Sa nofsinhar u se niltaqgħu issa ma' David Spiteri Gingell u kif għadnielkom fil-bidu se nkomplu nitkellmu dwar il-pensjonijiet. Imma llum ħan nitkellmu dwar kif wieħed irid jippjana mill-bidunet biex imbagħad meta jasal għall-irtirar mix-xogħol ikollu ħajja aħjar. Issa, jekk tridu tagħmlu kuntatt magħna tistgħu tagħmlu dan billi iċċemplu fuq 22-913-22-913-914. Merħba David. Grazzi għal darbohra. Grazzi tal-li ġejt magħna, llum naf li inti mħabbat imma xorta waħda żomm l-appuntament tiegħek magħna, mela ħalli nibdew nitkellmu fuq dan is-suġġett. Mela, biex nżommu d-diskussjoni daqsxejn sempliċi ma jimportax nitkellmu fuq dawk in-nies li twildu fl-1962 Lilaw. Ir-raġuni hija li meta tippjana l-futur ma tistax tippjana żmien qasir ma trid perjodu li tista' tagħmel hekk. Issa waħda mill-affarijiet f'dawn id-diskussjonijiet li kellna dawn l-aħħar ġimgħat hija li s-sistema tal-pensjoni tagħna taħdem fuq ceiling. Issa fil-każ ta' nies li twildu fin-1962 bħalissa s-ceiling huwa €25,000. Issa inti l-pensjoni tinħadem fuq żewġ terzi ta' dawk il-€25,000. Mela min hu taħt il-€25,000 daka se jieħu pensjoni li hija 66 tal-paga li hu jew hi kienu juħdu. U dik hija relazzjoni bejn paga u dħul mill-pensjoni li mhijiex negattiva, ġifieri qed tuħu il-prinċipju ta' żewġ terzi huwa onorat. Il-problema tibda għal dawk in-nies li jieħdlu ġo ċertu karriri li se jwassalhom il-fuq minn il-€25,000. Għalfejn? Għax inti taqla kemm taqla il-fuq mill-€25,000 il-pensjoni tiegħek xorta se tinħadem fuq żewġ terzi tal-massimu. Mela jekk inti ħadd karriera. Il-massimu tal-25 imma. Żewġ terzi tiegħu. So jekk inti ħadd karriera ġieħ l-argument wet taqlajna 40,000, inti meta tirtira l-iżjed li saduħu għa żewġ terzi tal-25,000. Sewa. Dina ħafna drabi laqqas tiġina f'moħħna. Nkunu żgħar ħafna drabi ma narawiex għax bdejna l-karriera. Għandna dħul tajjeb. Għandna dħul mhux ħażin, ħafna drabi min jimpjegak ma jispjegalekx il-sistema tal-pensjoni kif taħdem u inti timxi mar-riħ biex ngħidu hekk. Issa, biex inti tippjana l-irtirar tiegħek, il-prinċipju huwa sempliċi. Il-prinċipju jaħdem fuq compound interest. Mela, iżjed ma tibda ġemma kmini, iżjed sa taqla interess u dak l-interess jibdi fuq l-interess. Mela, hekk inti bdejt ta' 25 sena u bdejt iġġemma ta' 25 sena u għandek 40 sena ġemma, dak il-fund li inti sa tibni biex inti tikkomplementa l-income li inti sa tuħu mill-pensjoni se jkun ħafna ikbar li jekk kieku bdejt ta' 55 sena u għandek 10 snin. Għax l-interess jibni fuq l-interess. Issa tajjeb li wieħed jżomm ukoll li inti għandek numru ta' fatturi li jinfluwenzaw il-persuna meta tiġi biex iġġemma. L-ewwel fattur u dak li jissejħ hija kelma diffiċli se nipprova mbagħad nissimplifika. Behavioral heuristics, xi tfisser di? L-imġiba tagħna mhijiex razzjonali per se. Nafu li sa nirtiraw, però r-realtà hija meta jkollok 18-il sena u bdejt l-ewwel job jew mort l-università u gradwajt u ta' 23 sena bdejt l-ewwel job, l-aħħar ħaġa li għandek fuq moħħok hija il-pensjoni. Probabbli sa tixtri karozza, probabbli sa sifer, sa tagħmel affarijiet li ma stajtx tagħmel għax kont student, etc. Però il-persuna sa jibda karriera tiegħu, probabbli sa jiltaqa' ma' partner, jista' jiżżewweġ jew ma jiżżewweġ, u hemmhekk se jsir ħafna iżjed diffiċli biex wieħed jibda jġemma l-futur. Tgħidli għalfejn. L-ikbar żewġ investimenti li persuna jagħmel f'ħajtu hija d-dar li aħna bħala Maltin iżjed elonkati li nixtru d-dar tagħna u l-edukazzjoni ta' tfal. Issa, inti hemmhekk għandek perjodu, ġifiek ħadd id-dar, ngħidu aħna il-medja ta' żwieġ huwa jew partners huwa li jkollok l-ewwel wilt ta' 32 sena, mela forsi tqajtu 4 snin qabel. Ħadd id-dar għandek mortgage, għandek loan ta' 25 sena. Jekk inti għandek tfal, il-medja hija l-ewwel tifel jew tifla ħafna drabi ta' il-mara jkollha 32 sena l-ewwel wilt, it-tieni wilt. Il-medja hija sentej wara. U t-tielet wilt 5 snin wara dawk is-sentej.
ġifieri għandek perjodu li sa jwaslak. Issa tkun qisha kemm sallab. Inti mhux ma tkunx qiegħed tiġġemma, imma tkun qiegħed tinvesti fid-dar tiegħek li fl-aħħar mill-aħħar huwa assi u qed tinvesti fil-futur ta' wliedek fl-edukazzjoni tagħhom. Mela jekk inti ma bdejx tippjana ta' meta għadek żgħir, sa tasal lejn l-aħħar tal-40nijiet, il-bidu tal-ħamsinijiet u għadek ma bdejx tippjana l-investiment, mhux l-investiment, ma bdejx tippjana il-retirement pot li trid tipprepara għalik. Infatti, ħafna nies jibdew jaħsbu fuq il-ħajja tagħhom meta jiġu taraw mill-riċerka li għamilna aħna ma dawk iż-żminijiet. Ħafna drabi jista' jkun tard wisq. Għax inti mod bdejt kif konna nitkellmu l-ewwel tal-40 sena u mod bdejt ta' 55 sena issa waħda mill-affarijiet li hija importanti hija li r-riforma ġabet magħha li persuna jista' jkompli jaħdem u jieħu l-pensjoni tiegħu. Mela maħniex kif tajt waħda hekk drastikament ekku millum għal-għada inti jekk għandek ir-rieda u tixtieq tkompli tista' tibda taħdem. Issa importanti li wieħed jisemmi li mill-2015 law il-gvern daħħal prodotti li huma dizinjati biex inti ġemma għal meta tirtira. Tajli xini differenza mill-li jemmur nġemma ġo instrument finanzjarju ieħor. Il-differenza hija di li l-gvern se jtik inċentiv biex inti ġemma l-irtirar tiegħek u dak l-inċentiv se jiġi li jtik kreditu fit-taxxa tiegħek. Mela il-prodotti huma ddiżinjati biex jekk inti tista' tagħmel kontribuzzjoni ta' massimu ta' 2000 euro. U minn dak il-kontribuzzjoni ta' massimu ta' 2000 euro għandek sa 25% tax credit. Mela hekk wieħed jipparaguna, isma' jekk jiena llum għandi 2000 euro fil-bank. X'interessi qed nuħu? Kważi xejn. Jekk inti tinvesti f'dal prodott, għandek garanzija mingħajr ma bdejt tara l-interessi li sa tuħu tax credit ta' 25%. Mela dak huwa inċentiv kbir biex dawn ħarġu lejn l-aħħar tal-2015, bdew jaqbdu issa is-sena l-oħra, is-sena ta' qabel 2018 kien hemm xi 3000 li saru membri f'dawn it-tip ta' prodotti. Sal-aħħar ta' dis-sena wieħed mill-providers għandu l-fuq minn 5500. Ġifieri dal-proġett. Kif ħajsiru jafu bih in-nies? Waħda hija li bħal ġemma edha barra u titkellem. Impjegak ma jgħidlekx. Mela, nuħdu pass lura. Hemm żewġ tipi ta' prodotti. Hemm prodott ta' pensjoni privata li kont qed insemmi issa. U hemm prodott ieħor li jeżisti, li hija ta' min jħaddem. Ġifieri min jħaddem jista' joffriwlek. Dak ta' min jħaddem li jista' joffriwlek għadu ma qabadx. Dan tal-2000 euro li qed ngħidu. Dan ukoll tal-2000 euro. Ġifieri inti titfa' 2000 euro ġodan id-deposit ħalek. Ġodan u dan jibqa' jakkumula bl-interessi. Jibqa' jakkumula bl-interessi, però kull sena għal massimu tal-kontribuzzjoni sa 2000 euro inti qed tieħu tax credit ta' 25%. So huwa attrajanti ħafna, huwa attrajanti ħafna. Issa da tibqa' ġemmaw tista' tibdih idealment tibdih meta tkun għadek żgħir għax sa jikber miegħek. Tista' għax qed jagħtik il-kreditu, dan ma tistax tmur kif għandek account tiegħek personali u tajt sa nikkexxjah illum. Tista' tikkexxjah biss meta tagħlaq bejn 61 sena u 70 sena u hemm intenzjoni għalfejn sar hekk. Hija l-età tal-irtirar. Issa hu l-istrument huwa ddiżinjat li meta li inti ma tistax tikkexxjah kollu u tmur tonfqu. U dina tallimna minn esperjenzi ta' pajjiżi oħra. X'kien jiġri fil-pajjiżi l-oħra? Irtirajt, għandek dal-pot li inti bnejt, kaxxajtu, u bat mort tonfqu, xtrajt karozza, mort is-sifer, u ġejt fixxa. Biex nipproteġu kontra li jiġri hekk, il-qafas huwa ddiżinjat li inti tista' sa 30% ta' dak il-pot tista' tuħdu bħala cash mingħajr taxxa ta' xejn, sa 30% jekk trid, u sa 70% tuħdu dak li nsejħulu programmed withdrawal. Ma toħodhomx 700 f'daqqa, però kull sena tuħu ċertu ammont
sakemm inti tibqa' Inti tkun tfajt biss 2000 euro. kull sena. Kull sena. Kull sena. Kull sena. 2000 euro kull sena. Issa, il-qafas huwa ddiżinjat li jekk ġerament inti tiġi nieqes, dak jista' jintiret mill-familjari tiegħek u tiret dak li tkun kontribuxxejt u il-return, l-akkumulazzjoni biex ngħidlek, jekk għal ġieħ l-argument ġrilek disabilità tista' tiwithdrawjah għax inti nqalatlek inċident f'ħajtek li saġġelek id-dur għal-riżorsi kollha li għandek u jistgħu jiġru ċirkostanzi fejn għandi sentejn ma nistax inkomplih dal-fond. Allura tista' tissuspendih u mbagħad meta terġa' tiġi f'saqajk. Tista' terġa' tibqa' hemm dik il-faċilità. Iva, hemm dik il-faċilità wkoll. Ġifieri qisek qed tagħmel life insurance in a way? Id-differenza hija li Għandek benefiċċji iktar. waqt life insurance tista' tikkaxxja meta trid, għandek exit fee, ġifieri meta nista' nikkaxxja meta rrid però tinħallas percentaġġ. F'dan il-każ għax il-gvern irid tik inċentiv biex iġġemma, tista' biss tużah bejn meta tagħlaq il-61 u bejn is-70 sena. Ma huwa viċin ħafna. Ma jagħmel sens jekk ikollok tnej, jekk ikun tista' jiġifieri jagħmel sens ikollok tnej fis-sens li il-life insurance, allura jekk jien inqalali xi ħaġa nista' niġbidhom. Imma dawk ma jaqbillix illi niġbidhom. U l-qafas huwa ddiżinjat jekk inti għamilt il-pensjoni privata tiegħek tħallas sa massimu ta' 2000 euro tuħu l-kreditu ta' 25%, jekk min jimpjegak sajtik l-opportunità tista' wkoll terġa' tinvesti 2000 euro oħra u tuħu kreditu ta' 25. Ġifieri dan huwa qafas li proprjament ġie ddiżinjat b'intenzjoni, ġie ddiżinjat biex inti tinvesti għall-futur tiegħek, għandek l-inċentivi biex tinvesti għal dak il-futur tiegħek u jgħinek tqarreb dak id-dħul li kellek meta kont qed taħdem ma' dħul li għandek mill-pensjoni taż-żewġ terzi. U dawk l-2000 euro speċi mhux ma tarahom xejn ħanejtek għax kun għaddejjem minn ċertu spejjeż qed trabbi familja u tħallas id-dejn tad-dar, eċetera. Però 2000 euro tista' ma titfa'homx f'salt naħseb jiena. Ġifieri għandek sena sħiħa fejn tista' titfa' ftit minnhom. Għandek 1600 x'qed ngħid 163 euro fix-xahar. Fix-xahar 63 euro fix-xahar. Ma tista' tinvesti inqas minn 2000 euro. Ġifieri 2000 euro għall-massimu, ġifieri jekk kien tarġieħ l-argument dak li tista' tagħmel jew tibda bih huwa ta' 1000 euro. 1000 euro huwa 83 euro fix-xahar. Ġifieri wieħed tista' tippjana fuq dak li inti kapaċi tidħol għalih. U għaqli li tippjana għal dak li huwa kapaċi tidħol għalih. Mhuwiex tajjeb li qed tara 2000 euro u sanuħu t-taxxa 25%, però mbagħad jiena se jġibni f'sitwazzjoni fejn m'għandix cash f'idejja. Ġifieri l-importanti meta tippjana kif jgħid il-madri, għażarbu tiegħek. Imma importanti ħafna dawk li twildu speċjalment fil-1962 l-hawn għaliex ta' qabel dak ta' żmieni pereżempju issa troppo tardi m'għandekx daqstant leeway ħanejtek fejn tibda ġemma. Se jkun ħafna żjed diffiċli biex tibda tagħmel ġemma. tajjeb. Mela allura nappellaw lill-telespettaturi tagħna biex jidħlu fis-sajt ġemma u xek. Għaliex hemmhekk hemm spjega ta' dan kollu jew inkella jistaqsu wkoll fejn qed jaħdmu forsi hemm din l-iskema. Jkellmu il-Dipartiment tar-Riżorsi Umani jew jikkontattjawna fuq ġemma@gov.nt jew inkella jekk intom isibuha diffiċli tistgħu tibatulna mistoqsijiet anke fuq il-paġna tal-Facebook tagħna u mbagħad aħna ngħadduhom lis-Sur David Spiteri Gingell biex hekk ikun jista' jagħtina iżjed informazzjoni. Grazzi ħafna David, interessanti immens ma kontx nafu jien da, ma insomma issa għal xejn għalija. Għandna potijiet tiegħek. Għandna potijiet, insomma, għatfall ukoll. Mela.